Tnediet konsultazzjoni pubblika għas-sitt ġimgħat li ġejjin għal reviżjoni tal-politika rurali ta' pajjiżna. Din tnediet mill-Ministru Aaron Farrugia u ċ-Chairman tal-Awtorità tal-Ippjanar il-Perit Martin Saliba. Il-politika riveduta naturalment se tirrispetta iż-żoni rurali tal-pajjiż u hija waħda bilanċjata li timponi żvilupp għaqli. Hawnhekk il-Ministru Farrugia qal li kunċett kruċjali li l-Gvern żamm f'moħħu għal dan u li tkun imsaħħa l-industrija agrikola tal-pajjiż. Ħatkellmu allura marka tal-Periti, l-MDA, l-ambjentalisti, akademiċi u kol esperti. Il-policy ġenerali tħares li timminimizza b'mod possibbli l-iżvilupp fiż-żoni rurali, allura nkomplu ngawdu l-ambjent ta' madwarna bħala Maltin u Għawċin. Imma mbagħad ħaresna tliet prinċipji fundamentali. L-ewwel li ngħinu lill-bidwi ġenwin u allura l-industrija agrikola, anke post-COVID rajna kemm huwa importanti li nsaħħu din l-industrija u allura l-policy tkompli tgħin u ssaħħaħ din l-industrija. Fl-istess ħin qed ikun proposti li jinbidlu xi definizzjonijiet biex jonqos il-lok għal miżinterpretazzjoni. U allura tallimna wkoll mill-iżbalji fil-passat reċenti u bekk ma jkunx hemm iktar lok ta' interpretazzjoni, allura tgħinna fi żmien li ġej anke bħala deċiżjonijiet. Rajna wkoll il-kmamar li bdew jinbnew fil-għalieqi fil-madwar fil-pajsaġġ Malti u Għawċi. Allura rajna illi ikun il-bidwi ġenwin illi jkollu l-faċilità illi jagħmel hekk biex bekk ma jkollniex ħafna kmamar tilgħin madwar il-pajsaġġ Malti u Għawċi. Il-Ministru Farrugia temm jispjega ma' newsi li se tingħata importanza wkoll lil żoni u speċi li huma protetti. Il-policy issa tħares dawn il-postijiet billi tissalvagwardjhom b'tali mod li ma tippermettix żvilupp f'dawn iż-żoni li jkunu protetti għaż-żmien li ġej. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar qal li kull min jixtieq jipparteċipa fil-konsultazzjoni għandu jżur is-sit tal-Awtorità stess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.